jien kuntent li wasalna għat-tmiem minn sabiħ ta' dan bl-armar tal-Knisja, bl-armar ta' barra, fin-nar, eccetera. Kollu il-rigorijiet, dak kollu li jinvolvi festa kbira bħal din. Grazzi ħafna, grazzi lil kulħadd tagħmel il-parti tiegħu sewwa ħafna. Għal-darba meta riġna lil San Pawl, għettilkom illi ġbarna jinħas. Imma ftit wara bdew ġejjin jisjedu li jien ma tajċax ma ġejx jiġbordejna bħal. U ġbarna kważi daqs is-sena l-oħra din. Imma din ġbart iktar minn tas-sena l-oħra. Hemm ħafna spejjeż mhux il-festa biss, hawnhekk għandna manutenzjoni ta' tempju fin u mill-isba li għandna f'Malta. U allura il-manutenzjoni tiegħu hija enormi, hija xi ħaġa kbira. U mhux dan biss aħna għandna tafu li għandna ħafna kappella ukoll illi rridu jieħdu ħsiebhom. Il-ġabra din is-sena kienet ta' 1046 euro.